Preview. Preview. Nilqakom Makert, YouTuber Tarzan, programmor Migzone, fejn magħkom ħankun nitkellem u ddiskuti dwar il-logħba li għadha kif intemmet ftit tal-ħin ilu bejn West Ham u Arsenal. Nixtieq billi nibda ngħid li kienet rebħa verament konvinċenti mit-tim tiegħi, rebħa wkoll misħuqqa u meritata bla dubju, rebħa li tkompli tagħtina l-kuraġġ biex nibqgħu u nittamaw għat-titlu tal-kampjonat. Apparti minn hekk, nixtieq ngħid ukoll li West Ham huwa tim verament tajjeb xorta, mhuwiex xi tim li jaqra sitta kull weekend, ġieħ perjodu ta' ftit ġimgħat ħżiena, biss però id-dominanza li kellna llum żgura minnha verament diffiċli għat-tim ta' West Ham biex ikollhom tama li jippruvaw jilagħbu futbol tas-soltu tagħhom kontrina. Niġu għall-logħba, rajna ġiex tibdiliet minn mal-Liverpool li kienu Kiwior u Jorginho, li kienu Kiwior u Trossard. Kien hemm Zinchenko u Jorginho li ma bdewx l-logħba tal-lum kif lagħbu mal-ġimgħa l-oħra. Nixtieq ukoll nsemmi il-punt fejn din kienet ir-rebħa konsekuttiva, żgur minn wara Dubai. Arteta sewqal, għamel differenza kbira Dubai, it-tim jidher iktar flimkien iktar magħqud. Din ir-rebħa wkoll kif qal Arteta ma kellna bżonn striker f'Jannar qed juri għalfejn, xorta nibqa' nemmen u ngħid li għandna bżonn attakkant. Żgur li ir-riżultat mhux ħajġġustifika dak il-punt li m'għandniex bżonn attakkant, għandna bżonn goal scorer, irna ngħidu, vera tajna sitta u tlieta oħra ġimgħa l-oħra, biss però ma nistgħux nibqgħu bla attakkant pur għaliex rajna wkoll l-ewwel ħaf illum rajna ħafna chances fejn u nemmen li kellna goal scorer żgur li konna ndiskutew tnejn oħra. Niġu għall-logħba, l-ewwel ħaf kien l-ewwel nofsija verament kwieta. Xorta bdejna mill-ewwel on the front foot, tajnielhom ġiex players mill-logħba, kien hemm Bowen u Kudus li ftit kellhom touches fuq il-ballum, hemmhekk turi d-dominanza tagħna, tajnielhom l-aħjar ġiex players mill-logħba, kellhom innaqsin ukoll bħalma kellna aħna, s'intendi, mhi skuża. Biss però apparti li tajnhom dawk il-ġiex players għal-mod ta' kif bdejna nilagħbu għamilniha aktar diffiċli. Meta bdejna nippressaw mal-linja we overload their side, mhux just in-nofs, rajna l-Saka li beda ħafna Ben White, Martin li beda ħafna Kiwior f'mod difensiv, u meta jkollok dawk il-ġiex players fuq kull naħa qed jitlaw jinżlu flimkien żgur tkun ta' diffiċli għal-plejer wieħed bejniethom biex jagħmel differenza. U hekk ġara speċjalment fuq naħa tax-Xalluk fejn rajna l-Kudus li kif diġà qed kien maqtuħ mill-logħba illa għaliex Kiwior u Martinelli bilkemm taw spazji biex javvanza. Il-maġija fuq il-ballum kienet minn Martin Odegaard huwa plejer li kultant ma tantx jaqla daqshekk praise kridu l-Ingliżi, però llum il-ballum kien fenomenali. Il-mod ta' kif beda jattakka u javvanza joħloq iċ-ċans għal sħabu għalija Martin Odegaard żgur mhux forsi kien jistħoqlu għal man of the match għal-mod kif lagħab. Rajna oħra werja pożittiva ħafna mid-difiża tagħna, Saliga Gabriel, l-adda żball, kif jgħidu l-Ingliżi they didn't put a foot wrong. Żgur mhux forsi
nżommuhom fit kemm jista' jkun u ma ġietx perspettiva importanti fit-tim tagħna. Raya wkoll kellu kollox pożittiv illum kien konvinċenti fir-rush tiegħu ma kellux saves x'jagħmel. Għal-mod kif bdew minn wara bih verament kien tajjeb ħafna wkoll u l-ħadd jaf għaliex Arteta kien xtraħ ta' goler tajjeb saqajh qed juri logħba wara logħba, però għadnu xorta għadnu mhux konvinċenti bejn l-asti għal-mod ta' ċertu saves li jagħmel. Dak nħallu f'idej Arteta biex ikompli jimprovjah u jipprova jġibu kemm jista' jkun kif kien Ramsdale sena l-oħra. Għajna nofsu wara Kai Havertz bil pożittiva ta' Havertz dal-plejer verament qed juri li 60 miljun qed ikunu bonus fil-fema tiegħi liċ-Chelsea. Havertz fil-bidu beda ħafna tajjir, ma konniex għadna naraw il-Havertz li ridna naraw, però issa dawn l-aħħar xhur żgur mhux forsi Kai Havertz huwa l-plejer li verament Arteta bidlu għat-tajjeb ħafna. Nafu li Arteta kemm ħobb jaħdem ma' plejers li jkunu versatili, Kai Havertz huwa wieħed minn dawk il-plejers. Irridu nsemmu l-performance oħra ta' Trossard huwa plejer li minn fuq il-bank jew mill-starting 11 jagħmel differenza dejjem jekk ma jiskurjax assisti, illum assista u skurja, jiġifieri żgur dal-plejer qed ikollu wirjiet pożittivi ħafna, skudawni. Declan Rice nistgħu nagħmlu sata fil-għodu nitkellmu fuqu huwa plejer li verament 100 miljun għal West Ham għalija kienu misruqa dal-plejer mhux dal-plejer huwa impeccabli. Plejer li ma jaqaf qatt jiġri, ma jaqaf qatt jikkavera l-ispazji u jmur dal-ispazji wkoll. Huwa dak il-number 6 role li kienet jagħta Xhaka, ħad ir-rwol ta' Xhaka verament strumentali bla dubju, il-mod kif qed jilgħab Declan Rice jisu ilu magħna 20 sena, huwa plejer kif diġà qed importanti ħafna u pedina importanti ħafna t-tim tal-Arsenal. Ir-rebħa tal-lum fil-fema tiegħi kienet bit-tpattija għal-mod ta' kif rebħulna West Ham ġal-ground tagħna u kif ukoll rebħulna logħba oħra fil-Carabao Cup meta għalawna wkoll kienet wirja negattiva ħafna mit-tim tal-Arsenal dakinhar, però llum pattejnielhom ma ġiet tobbet li labna u tlifna kontrihom u żgur li bla dubju kien jistħoqilna. Apparti minn hekk nixtieq insemmi statistika oħra, fl-Emirates kellna 77 touches fin-naħa tal-West Ham bid-darba mhux ġas fin-naħa tal-West Ham fil-kaxxa kellna 56 touches li mhix xejn tal-aħwa. Dan huwa tim li qed insemmu li fil-opinjoni ngħidha li aħna u Liverpool qed nilagħbu għad mill-isbaħ futbol, però llum tagħmel 56 touches fil-kaxxa tat-tim avversarju tiegħek mhix xejn tal-aħwa. Għalhekk kemm konna dominanti, kemm fiha nilagħbu għoli, ma tajna qatt ċans West Ham joħorġu, għamlulna faċli ħafna wkoll tista' tgħid, għamlulna faċli però għamilna diffiċli aħna wkoll biex jgħoduna l-ballum u l-mod kif bejn nitlu dal-kaxxa. Żgur li verament kienet diffiċli għal West Ham biex jippruvaw ikollhom nifs u spazju biex joħorġu. Apparti minn hekk irridu nsemmu wkoll li issa ġej perjodu verament diffiċli ħajżdiedu iktar logħob għandna Champions League il-ġimgħa d-dieħla u ġimgħa d-dieħla ma' Porto away, żgur tkun logħba verament diffiċli ħafna oħra. Għandna Burnley next, Burnley huwa tim ukoll li jista' jkun ta' sorpriża, home speċjalment, nittamaw li nkomplu mmorru terf mur u nippruvaw nieħdu punti massimi. Illum kienet rebħa konsekuttiva tim tagħna, żgur minn wara Dubai għamlet differenza kbira kif diġà qed l-ewwel. Nittamaw inkomplu apparti nipprovaw mmorru għall-kampjonat sal-aħħar ta' Mejju. Nemmen li kampjonat ħajkun kampjonat twil żgur
naħseb aħna sedew Liverpool żgur ħadna mħajġedi issa. Nisperaw li nkomplu f'din it-triq. Grazzi u nsellem is-semja kollha. Naddu reklami, kif ġom ir-reklami jitlu warajja Antonello u Karl biex autorazzjoni tagħhom bejn Roma u Inter. Nsellmilkom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Buonasera amici, jekk sibtu ħatarawni dawn, forget it. Li l-futuri champions tal-Italja id-dominajnijom għal-ħav fisser ħafna. Għandkom mit-telf raġun. Tejdu minn da ġirjer pu jqot jeqret. Illu maċ tilfu. Jabda l-umore, mux ovvja li nkun burdata tajba fej qatrajna Roma jelabu hekk. ħav id-dominajna l-Inter. Issa mhux għax ħajkonna l-konfront dirett. Mhux għax apologetiku jew biex nidher sabiħ mad-direttur, imma l-Inter huwa l-aqwa tim, huwa l-uniku tim u nispera li meta jiġi dak iż-żmien tar-Roma nimxu bl-istess irġulija x'indem bil-ġulija mxejt tul tal-programmi kollha li nammettu. Hija verità. Bħall-Inter fl-Italja tim m'hemmx. U li nara l-Roma li l-bieraħ opinjoni tiegħi għaw min jaqbel, għaw min ma jaqbilx, riżultat giddib ta' fortu, riżultat li fl-opinjoni tiegħi seta' kien 3-3, ma konna ħanisir u xejn, imma rajt prestazzjoni ta' livell. U jiena dik li konti li mixtieq minna li nara it-tim tar-Roma jagħti logħba. Mela toqgħod isek mortal boxing u tintefa' frokna. Tilqa' mudda xi darba daqla daqqa. Jekk ma tattakkax lura. Mela, bdejna b'episodju li għalkemm għalija ċċekkjaw il-VAR bid-dovut rispett to weights to measure, il-VAR darba reġa' xaqa. L-episodju tal-ewwel go kien ċar offside. Il-VAR għaddija biss wara ftit fit-tieni ħaf ir-Roma kellhom episodju l-istess b'xutt naħa u l-plejer oħra u ma kienx hemm azzjoni vvizzjata minn fawl. Imma l-VAR oġbu iħassar offside. Il-VAR issa jew nitkellmu straight. Kif dejjem nitkellmu. Jew ħanitkellmu sissa l-VAR fl-opinjoni tiegħi u nibqa' nsostniha. Ara l-aħħar logħba tar-Roma, mhux qed ngħidha x'kienet favorina, imma mxiet tajjeb. Imxiet tajjeb għalfejn. Għax li kien hemm li kellu jitħassar tħassar u li kien hemm li kellu jiġi madut. Imma l-bieraħ reġgħu għamlu paprata. Jiena fl-opinjoni tiegħi għalkemm il-VAR ikkonċedew il-gowl tal-web xejn tal-Inter ma kienx. Issa jekk hawn tidu todu hawn minn ħajbad xi kummenti jgħidu jgħidu li bikkej u qiegħed sew nik todu x'tiddejqu. L-importanti taf xiex li jien meta ngħid jew nagħmel xi ħaġa first of all inkun koerenti. Bħalma kon koerenti tul dal-istaġun l-Antonello, id-direttur li ħanitkellem miegħu x'bajt ngħidlu, għamel il-karru u napprezza jekk dan
jikkonfermaħ wara li ħajkonna l-konfront dirett ġbajt ngħidu għamel il-karru. Għall-Inter m'hemmx. Biss ħepp il-bieraħ li alright, logħba tintemm mad-90 minuta u oltre. Imma li abbiamo messo għal tappeto u kulħadd qala di li l-Inter fl-ewwel half, alright, ir-Roma tagħhom kedda papali. Iva, ir-Roma mela ġew b'gowl li kien iffizzjat minn fawlu offside imma ingħata. M'hemmx tagħmel, għalhekk qiegħda l-VAR. Nagħmlu dak il-comeback tat-tuwan, biss l-Inter huma l-Inter. Huma t-tim tal-mument ġewwa l-Italja, huma t-tim li għajjejt ngħid li ħajkunu champions u b'mertu. Ejjew ma nibdewx għax imbagħad jibdew ħafna nies jibdew jgħidu lek għax l-Inter nitkellmu straight. L-Italja hemm korruzzjoni stratosferika. Li forsi qed jiġbdu lejn l-Inter, iva, imma jekk dawn flok kollhom 8 points, kieku għandhom 7. Imma ħadd ma jista' jnaqqas jew jagħti demertu lill-Inter għax huma l-aħjar tim f'kull dipartiment, anke meta għamlu l-bidliet. Biss il-bieraħ ir-reazzjoni tar-Roma mal-weħeb xejn kienet impeccabbli. Mbagħad il-futbol huwa magħmul minn episodji. L-episodji li ġara il-bieraħ kienu kollha frott ta' misattenzjoni. Imma li għamilna dak il-momenti niddominaw u mbagħad il-futbol minn momenti, ċirkostanzi tal-medu l-Ingliż, instances li idawru l-logħba. Biss jien dejjem kelli filosofija u l-bieraħ irreflettiet waqt il-logħba tar-Roma. Kull ħażin fih tajjeb. Niftakar sħab interisti kienu jieħbu il-fatt li Lukaku ma baqax magħhom u għamlu li santismu pjaċir, għara ma ġiex interess, jgħidlax Lukaku papru, jew ħażin. Le. Intom bkejtuh il-Lukaku hija realtà. Biss ġara li ġara u fl-instance il-ħażin għax inti minnhom meta tliftu l-Lukaku bdejtu tgħidu li ħassejtuh u vera. Ġara ħareġ il-persuna ta' Turam. Li kieku ma kienx Turam il-bieraħ, l-Inter ma kienux jagħmlu li jagħmlu. Hija realtà. Jiġifieri inti hemm inta affarijiet ma jiġrux għad-doċċ u affarijiet jiġru biskop. Kieku ma kienx kulu kopku baqa' mal-Inter, issa toddux tgħidu għax qed tirraġuna bil-kieku bil-kien ta' imma Turam ma kienx ikun hemm. U għalija waħda mill-isbaħ sorpriżi tal-Inter ta' din is-sena huwa Turam. Huwa ndiskuss. U ħadd ma jiġi meri għax Turam mhux Turam għax mar-Roma. Il-bieraħ ta' min jinnota wkoll li il-kambju di mentalità, il-kambju di filosofija. Di immaġinak inti. Mela Mourinho kien jiġi u toħom post. Minix ngħid li bir-Roma ħanerbħu Champions League, minix ngħid li bir-Roma ħanieħdu l-League. Imma di bħal meta għandek ħaddiem inti. Ħadd mur dej ħaddiem tgħidlu hija kuraġġ sieħbi pruva. Taħt għamlu kuraġġ. Imma tgħidlu nċillostra kemm inti ignorant mhix kapaċi, mhix ħassalbu. Insomma rranġaw il-plejers. Għax qed itwielu risposta. Ta' min jinnu, issa jien waħed minn dawk, naħseb ġiri tiftakruni, li nikkritika l-Pellegrini. Ħanina dinja Pellegrini, xi improvement għamel. Goals, assists, passes il-bieraħ, bil-rispett kollu lejn Lukaku l-bieraħ, li l-logħba kienet iddur tiġi tiltita bit-tlieta, ma għalhekk, il-logħba hija instances, hija momenti. L-Inter għarfu joħduhom, ir-Roma marfux. Biss, wiċċi minn qoddim il-lejla ġejtaw. Għalfej għax rajt il-lob, rajt il-determinazzjoni. Kont illa ma naraw lobek. Ma nerġa' ngħid, ma labniex ma' tim tal-qabel, labna ma' tim l-iktar li huma qud f'kull dipartiment għandhom reserves. Mbagħad l-Inter, skużani Antolello forsi jekk qed noħodlok min-naħa tiegħek, għandhom reverse l-Inter li huma tajbin daqs il-first team.
U dak li hu ġara jiġifieri li ir-Roma taw prestazzjoni brillanti u jalla dawn il-prestazzjoni tikomplu fil-lob li ġej. Ta' min isemmi ta' di ir-raba logħba ta' De Rossi hija ta' x'għamlu. Ejja naraw kollox. Ta' bla titoli kien ma biċċa timu keċċew. Imma għaddejn tajjeb li tlifna mal-Inter imbagħad. Parti mill-logħba ma kienx ħaqna u l-bira ħekket il-żewġ timijiet li nżomm magħhom jien kellhom sabatonero. Il-ħibs kont li ma narhom jilagħbu tajjeb u tlifna mal-Furjana. Ir-Roma konnilna ma labu tajjeb imma labu tajjeb fis-sens li kienu it was very positive u tlifna mal-Inter. Biss illum kelli ngħid inħares biktar ottimizmu għall-kampjonat għax li tagħmel reazzjoni ma' tim qawwi tinsewx wieħed xejn minn taħt u daw marru tnejn wieħed minn fuq sal-half time. U kellek tara il-gowl ta' Mancini u mbagħad l-Eurogol kif jgħidulu ta' El Shaarawy. Smajt li l-ħamrun kien hemm l-ingredient kien hemm min beda jistordi ftit, jiġifieri imma in the meantime kienet logħba tajba ħafna, futbol sabiħ u taw spiċċju sabiħ għal komplement tal-andament tal-kampjonat tar-Roma. Issa jekk alla jridna ħanistiġi għandna logħba non ċedu senza tre, nispera li tirrivelaw li l-annifisa sewwa għax il-fatt li hemm Feyenoord mar-Roma hija saret il-logħba klassik tal-Ewropa tar-Roma, saret isa id-derbi ta' min jgħid li l-Lazzjali tgħidx kemm xejru b'nadar ta' daw imma dejjem tefgħuhom taħt il-kexxun. Issa jekk alla jrid nisperaw li l-animu li u l-kuraġġ u l-psikoloġija x'in nemmen ħafna li psikoloġija fattur determinanti fil-futbol jibqgħu on a high end ħalli jekk alla jrid inkomplu navvanzaw fl-Europa League. Minn hawn ngħaddi l-mikrofonu għad-direttur li intom xtrawh ma qed naraħ bħalissa għandu jdeħħ kollha mċabsin bil-kulur għax fl-aħħar sema minni bdih il-karru. Għalik Tonel. Mela, buonasera. Roma 2 Inter 4 u fil-fema tiegħi parentesi qabel ma nibda nitkellem, diġà qed naraw xi messaġġi, il-messaġġi ħanaqrawhom fit-tielet parti, komplu ibatu il-kummenti tagħkom u mbagħad sew ġbukom f'daqqa fit-tielet parti tal-programm. Niġu għad-dunkwe Roma 2 Inter 4 3 punti li fil-fema tiegħi issiġillaw pass importanti jekk mhux fundamentali lejn it-tieni stilla. Voldiri dan il-flok li qed jedbek bħalissa f'Mejju nisperaw li jiġi outdated. Però naqbel ma kien f'ċertu punti, issa mbagħad nitkellmu fil-konfront għaliex ir-Roma ta' hard time m'hawnx, jiġifieri il-mod kif ħarġu għalina fl-ewwel taqsima kienet xi ħaġa illi ma kontx qed nistenna. Jiġifieri biss għamilna tajna risposta ta' Champions futuri u ir-rebħa ġiet. Bdejna full team kif mistenni jidher ukoll fil-ġerarkiji Darmian qabeż il-Dumfries. Sommer ġob sejf tajjeb fuq il-Vili Traditur li minn hawn nixtieq nirringrazzja tal-assist li għamel fil-gol ta' Acerbi. Bilħaq u nerġa' nfakru kompli jisma' minn Ġuntoli. Grazzi ma rridx grazzi tal-ismajt minn Ġuntoli, pjuttost ngħid nitħassrek li smajt minn Ġuntoli fis-sajf. Għaliex issa r-risposta rġajt ħatta waħdek tajtna l-assist tal-gol ċerbi u min-naħa l-oħra Turam skurja gol u provoka autogol. Voldiri
Bravo lil Vili Traditur illi ta' ħajkolli nuża l-kelma aħnan li hu sema minn ħaddieħor flok baqa' miexi fi triq tajba. Biss inkomplu. Umbat u kol ta' sejf tajpu fuq il-xarawi. Somer, il-xarawi l-iskura għu sabiħ, għal-kem il-fortuna nitu. Issa x'diġa rajt xi kummenti ukoll fuq anki fil-profil personali tiegħi rigward il-gowl ta' Tabbi. Jiena rajt ostruzzjoni ta' Turam fuq Mancini. Issa, ċe ostruzzjoni ta' Mancini fuq Turam, issa jista' jkun li l-gowl ingħata lek. Minkejja kollox jiena xorta għandi tal-opinjoni kontra il-VAR biex nkunu ċari. Mancini imbagħad skurja header tajjeb biex ġab il-gowl tal-1 b'1. Mill-bqija fimni, kien x-xita naħseb li telfet ftit mill-operat tal-logħba, biss fl-aħħar mill-aħħar u rejna il-differenza naħseb għamilha Simone Inzaghi fit-tieni taqsima għaliex kien hemm xi tip ta' komunikazzjoni fil-halftime u mbagħad l-Inter ħriġna bismillah bil-logħba tagħna fil-tieni taqsima kemm ir-Roma baqgħu ikidduna vuol diri onore għal Giallorossi illi ħarġu wirja tajba ħafna imma it-3 punti ħadnihom aħna. Issa qegħdin 7 punti fuq kulħadd, ovvjament qed nistennew naraw għadax se jagħmlu l-Juventus biss il-fatt illi ħriġna minn Firenze, mill-logħba tal-Juventus u mill-logħba tal-bieraħ b'9 punti minn 3 logħbiet, żgur mhux forsi qed jgħinu biex triq lejn l-iskudetto tkompli inkomplu fit-triq tagħna lejn l-iskudetto plus illi issa nistgħu niġġestixxu ftit l-enerġiji u l-forzi minħabba l-fatt illi ċ-Champions League qiegħda tħabbat il-bieb. U koll aħbar illi daħlet ftit tal-ħin ilu jidher illi Alvaro Morata weġġa'. Irridu naraw naqra il-dijanjosi tal-inċident kif inħa tkun bħalma wkoll weġġa' Acerbi. Naraw naqas se jiġri fuq dik il-logħba bissa almenu ma' Salernitana minkejja li daw bidlu l-coach. Il-Liverani jien qiegħed nistenna li nhar il-ġimgħa iserraħ. Iserraħ ċertu plejers, jagħti ċans il-plejers oħrajn bir-rispett kollu jiena nemmen li f'San Siro għandna nirbħulhom lis-Salernitana. M'għandniex għalfejn nirbħu tlieta b'xejn erba' b'xejn u hemm xejn biżżejjed l-aqwa 3 punti. Mela, jiena issa ser nieqaf hawnhekk. Komplu bagħtu l-messaġġi, aħna lissa se mmorru għal waqfa qasira ta' riklami. Ibqgħu magħna għaliex fit-tielet parti nidħlu jiena u Karl nitkellmu ftit fuq il-logħba u wkoll naqraw id-diversi messaġġi illi qegħdin nirċievu. Ibqgħu magħna għaliex dalwaqt magħkom aħna. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u tad-dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għaldaqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Merħba lura t-tielet parti tal-programm Mid-Zone fejn issa ħana nitkellmu naqrajna u l-sur parnis fuq dina il-logħba tal-dira nar. Però tajtuna hard time enormi, eh? Onori għalla Roma għaliex letteralment bikkejtuna kważi ħin minnhom, speċjalment fl-ewwel taqsima. Tittix il-mikrofonu Kajl. Mela, grazzi. Jien fil-fatt fiċ-ċetta qabel li tkellimna. Aħna di l-famuża ċett. Il-ħin kollu tfaqqa, il-ħin kollu aġġornati, il-ħin kollu nitkellmu għax aħna tim qed ngħidilkom onestament għandi ħajja frastornata ġiex titfal professjoni tiegħi involut law involut lem. Imma daqskemm nieħu pjaċir anke llum. Qedlu Antonello tlu nirranġaw qedlu għax għandi daqsxejn impenji bit-tifel. Ġebbet minn hawn ġebbet minn hemm irranġajna. Daqskemm nieħu pjaċir ma' dat-tim u nirringrazzja l-Antonello ta' din l-opportunità. Jien l-anzjan tal-grupp, mind you, imma qed inħossni nerġa' fi spiritu żagħżugħ. U ċ-ċett il-ħin kollu għaddejja fiha nitqu niġdu s-saqajma konti ġertlu l-Antonello. Tlu Antonello qedlu jien minix nistenna li Roma ħerbħu l-Inter, dan kien id-diskors, qedlu ma bi prestazzjoni tajba ħankunu inkun sodisfatt. U dan ġara. Xbajt ngħidlu imma mhux se jesma' minni. U xbajt ngħidlek doqgħod titħaq li xejn. U ħallik minn X Factor, u ħallik minn hekk. Isma' minni jaqbad komplih il-karru issa. Isma' anzi, taf kif naħsibha? Jien għall-karru mhux Qed naqbdek, qed tagħmel iqru minn taħt il-bank. xejn, jiena l-karru, taf xnajd, taf li ngħid jinstaġu sħiħ. Jiena bittim li għandna, mhux tal-li nemmel li nirbħu l-lig, li nemmel li nistgħu nirbħu Champions League ukoll, jiġifieri. Hemmhekk jibsa. Le, jibsa, ma jiena li fl-Ewropa 4 timijiet hemm li jistgħu jirbħu Champions League. Bayern Munich, Real Madrid, Manchester City u Inter. End of. Ara, jien per eżempju nistgħu nagħmluha, imma naraw. Jien ara. Faċli, rridu Jiena. nixtiequ kemm ukoll. Kellek tgħidli kif taħseb li jmorru luri huma hekk. L-Ingilterra hemm taqtija kbira Liverpool jien għalija City min jieħu l-lig. L-Italja. Kull Inglish forsi mhux se jaqbel magħna ma nibżal il-Liverpool tilfu trejn jiena. Għatfadal biss is-City dejjem jibqgħu is-City u kulħadd jaf li s-City għandhom dik l-imbuttatura. Issa hekk mhux se joħolqu labu bil-kliem u hekk. Taf kif nitkellem. Ewropa League naħseb li l-Julian Grishti noħroġ nixbru minn wara xi kważi noħder klab tal-Liverpool jiġifieri. Roma ma naħsibx li nkunu hemm kif konna. Champions League ukoll nerġa' nara s-City għax huma inkredibbli. Dik ta' Malta għal xejn il-Furjana qed jitħabtu għax ngħidlek jerġa' jibqa' fih dan Joseph Portelli, ġifieri dawk il-previżjonijiet tiegħi, ma jiena bir-rispett kollu lejk l-Inter Champions League ma nimmaġinax li terfawha. Kif kont qedlek diġà għalik illi ngħidlek biex tarma l-karru żmien. Le, fimni, wara l-biraħ m'għandix dubju, iktar m'għandix dubju mill-lig. Għalkemm ovvjament għadha twila wa tfadal diversi ostakli, imma ngħidu li it's looking good. Karl, ħanibdew naraw xi ftit messaġġi, però għandna diversi segwat li batulna u tajb illi wkoll intuhom naqra il-mertu tagħhom. Mark Garja qed jaqbel kompletament ma' dak qed tajt inti, fil-fatt ukoll qed jgħid illi qed jinħaraq għax huma tajbin, aħna tajbin u m'għandniex għalfejn ikollna din l-għajnuna tal-VAR. Diskutibbli għax hekk immorru fuq il-logħba tal-Verona dik ma tantx ċenetna il-VAR. Naqbel ukoll miegħu li s'issa intom kontu l-unika tim illi tajtuna tnejn f'halftime.
Ta' min Jiġifieri jinnota wkoll, jekk ma jimpurtax, nibda nsemmi ismijiet, imma laqja ta' hekk hija pubbliku li bniedem bħal Daniel Buħaġar b'esperjenza daqshekk kbira fil-kamp sportiv qed isegwi mhux tal jsegwi qed jikkummenta. U għalilna nixtieq ukoll wkoll insellem lil Daniel illi mhuwiex xi sigritt tan-NASA li ħanejdlek. Huwa ħanuża l-kelma l-menter tiegħi fejn jidħlu ġurnaliżmu sportiv dejjem kont inħares lejh minn kont tfal u kien jallimni della sal u ħanejdu hekk illum il-ġurnata minn student u għallim sirna ħbieb kollegi nsellimlek Daniel u grazzi tal-lejla qiegħed issegwi l-programm tagħna. u koll qed nieħu pjaċir il-fatt li qal li l-istess affarijiet li qed jien li ġie minn bniedem li fil-ġurnaliżmu sportiv u għatlu sokortu ta' ċerta portata jgħidlek li deru sieħet ta' dik il-mentalità u nieħu pjaċir jiena bħala l-ewwel sena tiegħi ġo dal-programm ma tgħidx għandi xi esperjenza jiġifieri naħseb xogħol qed nagħmlu sew. Meta tara li hemm koerenza bejni u l-kummenti ta' Daniel. Apparti minn hekk ukoll naraw Margalja. Ifimni Margalja għandek raġun Mark, bissejja ma nkunux kattivi ma' Lukaku għax sissa tagħna. Ġifieri u l-bieraħ ipprova ħaġa ma rnexxitlux għax ku qabeż il-gowler u rnexxietlu u skurja ku qed nitkellmu mela ma nkunux daqshekk negattivi fuq Lukaku għax diena. U għal ħares mhux hekk dawk il-flus kollha, mhux hekk Tonel. Ifimni. Fuq il-vili tagħni tu ma tantx nista' nixtieq. Ella għalisa. Nelabora ħafna. Tu ma ntromx il-turam. Ma Biex ntromx inwieġeb il-turam. il-Mark li ġunto li qed iweġġana, ġunto li vera forsi qed itina fastidju Mark. Imma naħseb li ġunto li qed jilgħab logħba tajba. X'jaf li l-Inter m'għandniex flus. Allura kif ġara b'Tiago Ġalo qed jipprova jidħol fuq it-targets kollha tagħna u joħodhom bi ftit flus. Volli jien sfortunatament ġunto li qed itini fastidju mal-logħba tiegħu qed nifhimha. Għalkemm kif rajna fil-każ f'dal-każ fallitlu. Iżjed kummenti Mark Xkembri għadda kumment ieħor. By the way, aħna hawnhekk diviżi l-Italja ta' Mark Xkembri rajtu tal-ħibs. fuq il-logħba tal-ħibs. Jien kull ma se ngħid biss huwa ma xtaqx nixtieq niddefi mis-suġġett, aħjar kieku dik il-logħba ir-raħal l-abnija mal-gżira għax konna forsi Jaf għax kanet il-fulfila, ħallini għat forsi konna ngħaddu. Iżjed kummenti Brady Buġejja l-isbaħ logħba tas-serje jasa issa fil-fema tiegħi. Grazzi ta' dal-kumment Brady nieħdu naqra nota biex inżommuha għan-nominations tal-aħħar tas-sena din ukoll. Manuel Għax li kella sabiħ, Antonello, ħanilek x'kella sabiħ. U hemmhekk juri l-vera tim li għandu jkun champion. Mela bdejna, rajna li l-Inter jekk inti ħatoqgħodilhom ħajtuk. Imma ir-Roma tibdil li sar dan l-aħħar diġà ħalla isu daqsxejn frott wara 3 ġimgħat. Mela ir-Roma il-going diskuss u mhux diskuss issa għadda imma nuweb xejn minn taħt. Tajnikom nej, ħaġa qatt ma ġraddi f'ħaftajn. Issa mbagħad wara wkoll il-qawwa tat-tim tal-Inter li huwa meritatament għandhom ikunu champions f'Mejju li ġej. Għax biex away ground imbulġat. Tieħu xokk. U x-xita. X-xita fetwatna ħażin it-tnejn li aħna ġifieri. Ma xorta fattur li wieħed għandu jsemmi. Ejja, le, x-xita fimni, labet rwol. Fimni, players bħal Dybala, u hekk iħossu żgur. Bissan komplere, inkredibbli f'nofs il-ground Pavan. Pavan fuq warejla. Fuq warejla b'dak? Difensur Imma ċentrali. darba minnhom prova xut. Laqat il-lasta tiftannek amment? Eżatt, World Cup winner, xaba jirbaħ mal-Bayern. ħanina dinja, ħanina dinja. Ironikament din kienet side effect oħra tal-dialogu bej dak u ġuntoli. Ironikament. Volli kull dan uħudu bġejt.
Iżjed kummenti, Manuel Gawċi, pass importanti ħafna saqajna mal-art dejjem Umur il-bes il-boiler suit sur Gawċi xil-lostra qed tagħmel ħalik minn Zanetti. U nibda il-karru, ejja. Minuta, jien il-konzett huwa dan. Saqajna mal-art dejjem, imma jam nkunu superstizzjużi naħwa laqqas. Ejja, issa warda 3 lobiet. U rejna biċċar li fl-Italja m'hemm ħadd jdejna, come on. Nemmen li it's a matter of when, mhux if. Ejja, dis-sena għandna ċans tajjeb li nieħdu t-tinistilla u nemmen li se nibquha. Issa importanti li nibqgħu mexxin imma wkoll. Dak il-flok issa tiegħu li ħloqgħod nimsaħ il-windscreen bih ejja. Vera li għatfadal Urrobna liħor tal-ġistilem. ma nkunu superstizzjużi mbagħad. Sajna mal-artiva ma ejja nemnu, għandna biex, ejja nemnu. Jiena minix qed nispara ċertu kummenti ġas biex nintoġob jew għax li nara kbir jew hekk, imma x'vera nemmen fit-tim. U għax nemmen li għandna biex. Inti taf kif nitkellem mhux karattru għandi. Ramon. U jiena, tafx karattru għandi jiena, ili ma ngħidulek dan diskors. Eżatt. Ġifieri le, issa bir-rispett kollu, m'hemmx ħall-Inter l-Italja, issa tħobbhom. Issa Tħobbhom, jew tobodhom, hija realtà. U jiena lija il-comeback li għamlu nar is-sitt, mhux għax kontrattim tiegħi Roma, tax setgħu għamluh mal-Juventus, setgħu għamluh mal-Milan, setgħu għamluh mal-Napoli. Juru li huma vera ikunu denji ta' Champions. Mhux dik biss, li tilab Fiorentina away. Fiorentina away. Inter Juventus, u Roma Inter, u tirbaħom it-tlieta, u ejja, Firenze dejjem bnewdi beskina lina. L-Olimpico mhux xi ground faċli u l-Juventus il-Juventus, u le. Saqajna mal-art naqbel, ma nkunu superstizzjużi, għandna biex, nerġa' ntenni. Iżjed kummenti. Karl Gallia qed jgħidilna fuq il-loba li jagħmel Onana, Karl, però nissuġġeri lek għadha tisma' l-Oliver Xikluna u l-kummenti tiegħu fuq il-loba tal-United. Glenn Caruana, Forza Inter il-bira ħarġet il-game ta' vera ta' Champions. U li Roma tawna kedd enormi, bażikament ħafna mid-diskors li qed jiena. Alex Falzon, l-ewwel 20 minuta ta' tinħaf konna superjuri. Brady qed jgħidilna li sakemm ma jiltaqgħux f'xi stadju qabel il-finali ta' Champions League dis-sena tkun Real Madrid, Manchester City, tnejn mill-4 timijiet li jien qed naħseb li jistgħu jolluha. Il-Real Madrid, rajthom ftit il-bieraħ tal-inkredibbli, ġifieri għalhekk qed ngħid. Ara. Le, hemm 4 timijiet li qegħdin klassi għalihom mhux. Wieħed minnhom Għandek superpotenza enormi, ġifieri. Le, wieħed minn dawk l-erba'. M'għandekx fejn tmur dis-sena. Nerġa' ngħid, Real, Manchester City, Inter jew Bayern Munich. Wieħed minn dawk l-erba' jista' jerba' tazza Champions. Jien nibqa' ngħid li aħna għax jien nemmen li kapaċi. Issa, jaf, jiġi Marzu, jaqilawna l-ħares l-Atletico, u mbagħad viva l-kummenti fuq il-post-match tal-Atletico, imma fuq dik nistgħu naraw. Ħansisik domanda minn dak li rajt issa f'dawn l-erba' lobiet. Meta nħarsu lejn il-klassifika bħalissa qiegħda Atalanta 42, Bologna 39, Roma 38. Tinsiex hemm ċerti timijiet għandhom minn tnej u mill-logħba inqas. Għandhom il-logħba nieqsa magħna u l-Bologna jidri li l-logħba nieqsa tagħhom hija kontra ħaniċċekkja ftit ukoll il-Bologna l-logħba nieqsa tagħhom ħatintlab nhar l-erba' kontra l-Fiorentina. Temmen li tistgħu tagħmluha għaċ-Champions League? Iva ta' nemmen bisħieħ li nistgħu nagħmluha aktar minn qatt qabel, dnub li l-bidla ta' fitmu ta' De Rossi ma ġiex qabel. Nemmen, minix ara hemm differenza bej u nixtieq nispeċifika u li nixtieq nkun bħalma bħalma jgħidu l-avukati. Nemmen li nistgħu nagħmluha, jekk issa nagħmluha jew le ma nafx. Kellek tgħidli temmen li l-Inter ħerkullik ngħidlek l-Inter ħerkullik, mhux nemmen. Qed tifhem? Imma ħadkun tagħtiha sabiħa. Ħassra jekk ma nagħmluhiex. U l-iktar li jiddispjaċini hu jien jekk jitlaq De Rossi nixtieq għall-inqas. Apparti dan nof staġun nagħtih inqas staġun ieħor il De Rossi. Tara s-sejġu wkoll tinsiex li issa għandkom l-Ewropa League li tilab il-ħames u l-ħadd.
U ma rridux ninsew oħra x'qed jgħidu qed iċċaqċaq li ħajxtruna xi fond tas-Sawdi xi 1 billion. Dak il-fond li dejjem xtaqt jien mal-Inter biex niftehmu. Ma jgħid isma' jiena għandi daqsxejn affarijiet u mbagħad li jien nemmen dawn l-affarijiet tal-iswed fuq l-abjad, jiġifieri biss la qed iċċaqċaq xi ħaġa hemm żgur. Xi ħaġa hemm żgur għax fil-fatt anke fiċ-ċett saqsejtkom u mbagħad qed nara u niftaħ u nagħmel. Ifhimni, jiena importanti, imma di saqsi domanda ta' ċebittikka, forsi tista' tilluminani inti. Mela, jekk ġejjin daw tas-Sawdi. Għandna l-FPF. Xorta nistgħu nixtru jew ma nistgħux nixtru. Forsi ħadd jilluminani di, għax forsi daw mis-Sawdi. Le, jiena taf kif sewwieġ bek saqsi għal Manchester City u l-Paris Saint-Germain. Iż-żewġ klabs protetti mill-UEFA. Għax jiena, għala, tiġi tas-Sawdi granted. Imbek jibqa' jgħid li jiena limited. Imma sekk ħajġu daw, ħajġu karta bjanka, ifhem. Storja oħra mbagħad Jiġifieri jien għalija il-Fred kien inħobbhom u jistgħu mhux ikun hawn ċarlatan u ignoranti mir-Ruma jaqlawlhom il-ħama għax ġabruna minn fejn ġabruna. U kellna bżonn kellna l-Fred kien dak it-tim li kellu Walter Sabatini li wasalna fis-semi-final kontra Liverpool li kienu serqu jenna x'kienu konna tilgħu final aħna ma' Real Madrid. Tazza ġiet oħra sbrix. Ġifieri għalkemm il-mertu trid ittieħ il-ħoseb jew ma tridx. Ta' xiex. Tal-fatt li wasaltu fejn wasaltu fil-conference. Imma sorry ta' isma' ma jasalx sem. Mela mill-conference kellna fil-rispett kollu. Nibdew. Jiena mhux għax ta' Roma jgħidu da x'inhi. Il-conference li fġieħ il-Bambin Ġesu kien hemm fil-Fly United. Għamma, torta tazza, kontu 60 sena, kaj, come on. Ejwa, sorry, da. Imma ġinani di. Sawa, tax qed tgħid li inti mela aħna nfaqna l-flus Mourinho ġibna l-plejers u ġibna nagħmlu. Edna ħanitlu għall-buffet għax jiena li Champions League li tidħol fiha għall-buffet u kontenta rajna ruħna bajda. Ma jingrazzjax l-Alla li dik ġiet it-tazza b'ċikka u baqgħet iddawru hemm għax baqa' jgranfa magħha. Di immaġinanti, ma inti tgħidli tgħidli mmorru nieklu iva. Immorru il-kont jiġi 100 euro u kull man tik toast lilek. Ħaterġa' tgħidli Karli mmorru nieklu f'dak ir-restorant, ma naħsibx hu. Le, ma. Le, issa l-oħra rajt, baqa' jattakka. Imma aħna ma' Mourinho ma ġibniex. Kienet bonus dik it-tazza aħna Mourinho ġibnieh biex nitlu fiċ-Champions League. Ħalna darba, nej, u dis-sena qabel kella konna fl-10 post. Tiqisek inti, Edgar għad-darts, sewwa għal-bull, intom tifhmu fiha xi ma nifhimx. Nismakom titkellmu ma qed forsi nitalhem xi ħaġa, ma qed nimmira jien għall-bull, qed nimmira għall-bull. Alla l-ewwel sinistja kontra kiflok fil-ħamra ġibta fil-ħadra. Imma lejn tiegħi kien il-bull aħmar. It-tieni sena isla ġibta fit-tarf tal-iswed bejn l-aħmar u l-aħdar ta' 20 għax dik niftakar kienet fuq. Imma dis-sena Marja Madonna qed nippruvaw għall-bull aħmar. U eżatt ġibni għafek unu ta' doubles. Tat-tarf mhux doubles dawk il-luminali xi ma nifhimx dak. Ġibni hemm. Jien għalija bir-rispett kollu le, Mourinho jgħid kulħadd li jrid magħna falla. U falla big time. Lejn tiegħu kien. Rajt, mhux li jġib li pasta, li jġib li il-primo u l-sekondo, imma dawn ma ġabhomx. Ġifieri jidhirli ħajbqa' grappa ruħu ma tazza bir-rispett kollu le. Ikompli konfermali, il-ħajta fil-sini m'għandix, anti-Mourinjan, anti-l-kalċa ta' Mourinho, kont happy li ġi, musedda ngħidlek, imma iż-żmien, l-Ingliżi għandhom saying, the proof of the pudding is in the eating.
L-ewwel sena ġitu ċikka, it-tieni sena all right biex ma nafx kif wasalna final. Serquna, ma u tibħal meta ngħidlek Antonello jmorru il-bet ħan ixju sarbun. Għaddejjem mitli u fil-prontar Brazzoletta. Tgħid issja ħan ixju għax bargain. Hekk qisu ġab għamel Mourinho da, ġitu dik it-tazza u baqa' hija Mark Gali hawnhekk qed jgħid l-istess affarijiet li qed ngħid jiena Mark. Fuq Mourinho li rebbaħkom tazza wara 60 sena u qatt Ruma għaliex il-ground dejjem sold out. Bażikament konta saħħa l-argument tiegħi. Insomma, Ruma hemm il-pro Mourinho u l-anti Mourinho. Bħal f'kollox, u Mourinho mu kienet diviżiv. Ġifieri jiena wieħed minna li ostja meta ġi Mourinho u bdejt nara l-Dybala ġej hemm il-ħannina Marjama iktar minn trejn tal-Italo beda jiġri moħħi. Kif tismaħkom hekk? Kif ħebda għamlilkom Hamilton bil-Ferrari? U inta xejrilkom. Il-Formula 1 u nitkellmu għandna staġun sħiħ. Vondiri issa biex ma. Imma di daqsxejn preview reklam nagħmluh mhux hekk. Le, fimni, Hamilton is-sena d-dieħla ġej, fadal staġun sħiħ li qed ngħidilkom minissa qegħdin it-tim tal-Formula 1 Department tal-Kamra Sportiva qed nippreparaw bis-sħiħ għal staġun ieħor. Voldiri u dal-waqt se għandna bomba fidejna li dal-waqt se nisganċawha ma issa mu Ara ma tisganċaħx fit-23 ta' frar, għax il-Pepa ħarġu l-permess u ma mhux ma noħroġ. Għalli għalissa għandna bomba ta' 12 fidejna ma dal-waqt se nisganċawha. Dal-waqt se nisganċawha. Mela, ma nafx kemm xaġunet li titiżid fuq il-logħba Karla x'wasalna biex nagħlqu. Ifhimni le, jiena għalija kienet logħba sabiħa naħseb kontini ma nara logħba iktar Roma u logħba ta' Serje A żmien. Pereżempju fejn logħba antitesi tal-kalċo li anke rajt live ġewwa Turin bej Roma u Juventus fejn anke dakinhar kien hemm episodju li ġi kontrina li qed jien m'għandix abtit nara futbol iktar, biss il-logħba tal-Inter Roma, ir-riżultat ma kienx kif mixtieq minni, imma kienet logħba li pjaċir tara. I was always on the edge. Kienet logħba li rġejt għalt il-feeling li mal-gow jien konti b'sejjed għadda l-aħħar konti l-żmien. Ma ngħajjad, go, u il-mara bdiet tgħidli x'inti kemm inti passi. Tiftakru darba meta ir-Roma tilfu mal-Lazio għattilkom illum l-ewwel darba qed nifraħ ir-Roma tilfu. I was stafonella merda, excuse my Italian. Kont lift. Isek di bħal meta jkollok f'relazzjoni u jgħidu tiġi cold. Ek, isek tibret għal-partner tiegħek. With Mourinho ultimately qatt ma kont għaddejt minn perjodu hekk għal-Roma. Emnuni, it-qobija, imma tant kont qed inħossni disgustat li wasalt punt li anke xtlifna mal-Lazio li kienet is-soltu traċedja within inverted commas u nagħmel in-nervi ħabba fiha. Ħapjaċir. Biss erġajt permezz ta' De Rossi l-bieraħ jiena speċjalment fl-ewwel taqsima, erġgħet ħassejt dik l-imħabba. Dik kullu kien forda xi ħaġa. Qabel ma nagħlqu veru d-darba, għaw domanda ta' Johan Miruzzi li nixtieqek ukoll. Wieġeb insellem il-Johan ħabib tiegħi. Dybala jweġġa spiss u il-vili traditur mhux top player. U b'difiża bla kwalità fejn seta' jasal Mourinho. Mela, bid-dovut rispett. Għawek ftaħt li kapitlu, skużani, il-ħin jisil li jisir, ma rrit nispjega. Li ġara huwa dan. Mourinho, coach kbir, kien il-lob ta' Mourinho għadu bħalidu le. Met inti qed tevolvi u fil-futbol qed naraw evoluzzjoni kbira fejn it-teknika ma dix dik li t-teknika qawwija bħal meta konna rajna żmien Maradona, żmien Jordi Cruyff. Hemmhekk Mourinho kien perfett. He was perfect. Imma għal futbol modern tal-lum, Mourinho m'għadux tajjeb. Il-tajfat, bħal meta isek roller coaster. Ta' telem fuq kellu dak il-futbol, imma wasal sem. Iwa ħallina dinja għalli xi tkeċċab. Għaw xaħat jispiegali,
Iwa naqsek daw ir-Roma bla flus. Ma mhux kansenna qedna mal-United, mhux se qedna mar-Real li keċċew daw il-Belliliri jew ma' Chelsea. Issja daw kienu kuntenti, jtuħ 3 miljuni. Jarmuhom. Basta jneħħuh minn hemm. Iwa ħanibqgħu sejrin stradda. Ħanejd il-Mourinho straight kollok f'moħħok. Issa tkun ċuċ ta' għalih. U hekk ma tkunx ċuċ le. Bir-rispett kollu ma. Karl, pero minn kajja kollox jina xorta d-nemmen uħanal u koll id-diskors jina xorta d-nemmen illi Mourinho huwa l-coach illi jien narah f'bankina waħda u nemmen illi dik il-bankina jekk jasal Jalla toħduh. l-nishtiq. Jina nemmen illi b'Mourinho coach tal-Ingilterra sentejn oħra it-tazza tad-dinja tasal ġewwa Trafalgar Square. Ħanejdu. Daqs kemm waslet. Antonio jaħassa. Qed issemmi xi ħaġa. Jien hekk ħaġa ma issa jien ifhimni. Jien mhux bħal dal-Maltin, aw ħafna Maltin. Daħ mal-Ingliżi. U għandhom xejn. Naħseb dajtu issa l-karattru tiegħi. Jien hekk hemm ħaġa li nammira l-Ingliżi għalihom menn il-futbol tagħhom il-futbol li attakkaw u tejmu issa tara l-Mourinho fġieħ il-ħanina dinja fuq il-bankina tal-Ingliżi. Aħna inti hawn tiġa qed tixroblu tal-lik? Le. Eh? Le. Imma jiena din hija twem minn tiegħi. Mela, għajd Kajl. Plejat lek opinjoni, ġifieri ma nimmaġinax li l-Mourinho jien hemmhekk ta' laqqas per idea. Biss, nistennew u naraw. Mela, grazzi lila Kajl tal-programm tal-lejla, grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma il-Katalan Game Breaker Spaces u The Barber Room. Inħeġġukom biex ukoll tużaw is-servizzi ta' dawn l-istabbilimenti illa li indirettament tkun qed intejnu l-kamra sportiva tkompli tikber. Nfakkarkom ukoll li minn hawn ftit ieħor dan il-programm ser ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Inħeġġixkom biex ukoll titlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut li qegħdin noħorġu ta' kuljum. Din il-ġimgħa għandna ġimgħa mimlija, għada ħajkonna programm ieħor mis-sensiela Mix Zone li ħajkonna lil Oliver, il-Joseph u lil Julian. Din il-ġimgħa wkoll se jinkixfu 5 karozzi oħra tal-Formula 1 li huma l-Aston Martin, għada il-Ferrari 3, l-4 Mercedes u McLaren, l-iktar waħda li qed nistenna, u l-ħamis il-Red Bull, u l-ħamis fit-9 sinkwar, fit-8 skużawni, il-programm Botta u Risposta nħeġġixkom issegwuh il għaliex ħankunu qegħdin niddiskutu dawn il-famużi reformi tal-kampjonat BOV Premier ħan niddiskutuhom ftit u naraw nippruvaw nifhmu x'kienu jiġri. Mill-bqija aħna nifqu. Li għandna id-domanda għandna ma rispondejnielux il das-sinjur. Luka, Dybala jweġġa spiss. Granted. Lukaku mhux top player u b'difiża bla kwalità, fejn se jasal Mourinho? Jien perswas li kien la fil-qosra ħanejdlu di. Jien perswas li fejn ħajasal De Rossi b'daw, mhux kienx jasal Mourinho. Għaliex jien nemmen l-isbaħ difiża hija meta tattakka. Slim, saħħit u notte. Le tajb il-kulħadd grazzi tal-li segwejtuna niltaqgħu fil-programmi li jmiss fil-Kastijaj nhar il-ħamis Botta u Risposta, programm importanti fuq il-futur tal-futbol lokali. Ħudu ħsieb. Thank you.